Għall-ewwel darba se tingħata b'xejn il-mediċina PEP u PrEP għal prevenzjoni tal-HIV b'investiment ta' €2 miljun fuq medda ta' 3 snin. Ħabbar dan il-Ministru għas-Saħħa Ġo Etienne Bela l-ħamis filgħodu fejn qallilanu li s-servizzi jkunu aċċessibbli b'mod wiesa' u anke sostenibbli fil-qasam tas-saħħa sesswali. Waqt li Malta tkompli tikkontrolla u tnaqqas it-tixrid tal-virus tal-HIV fis-soċjetà. Ġi sostnut li dan l-investiment jirrifletti l-impenn tal-Gvern favur prevenzjoni, edukazzjoni u kura moderna fil-qasam tas-saħħa sesswali. Il-PEP, Pre-Exposure Prophylaxis u trattament li għandu jittieħed fi żmien 72 siegħa minn meta persuna tkun ġiet esposta l-HIV. Sissa dan kien offrut prinċipalment il-vittmi ta' abbuż sesswali iżda minn issa l-qudiem is-servizz se jkun disponibbli wkoll għal kull persuna li tkun f'kuntatt potenzjali mal-virus. Min-naħa l-oħra l-PrEP, Pre-Exposure Prophylaxis mediċina li tittieħed qabel ma jkun hemm espożizzjoni għall-HIV u ġiet deskritta bħala game changer fil-ġlieda kontra t-tixrid tal-virus. Il-PrEP se tkun preskritta mit-tim tal-GU Clinic wara konsulta privata u se tkun qed titqassam mill-ispiżeriji tal-Isptar Mater Dei, l-Isptar Ġenerali Tawdex, iċ-Ċentru Reġjonali tas-Saħħa Ċensu Mowran u ċ-Ċentru tas-Saħħa tal-Furjana. Il-Ministru Abela spjega li dawn il-miżuri jiffurmaw parti minn strateġija nazzjonali USA favur is-saħħa sesswali. Din l-inizjattiva tirrigwardja kuntatt mal-virus. Aħna qegħdin nifirxu l-eligibilità tal-persuni li ikollhom kuntatt ma' xi ħadd li jista' għandu l-virus u jkun jista' jieħu trattament fi żmien 3 ijiem wara l-exposure. Għandna wkoll l-inizjattiva tal-PrEP. Il-PrEP hija mediċina li tittieħed qabel ma jkun hemm kuntatt potenzjali.